kull sekonda tqila moħħi jewdek fl-irkejjen tfal u dojoq tal-ħsieb moħbi minuta nara dinja l-arloġġ jaġġel u nilmaħsija wis il-bod tal-lejl murdan fejn lanqas kewba waħda ma dawha l-ismawit li tħossu jafas hawn jien għalik nixtieq li serraħ rasek u f'qalbek tajt hemmint għalija ma kull sekonda li tgħaddi tlebbet inħobbok aktar timli l-vojt ma kull sekonda li taħrab tiġri dik miegħi għanni il-brus ħelwin u l-ħebdanja tal-asfur ma tfarġek u l-mewġ ma jitbewwix mal-baħar himek ma tifraħ l-ebda werqa biex xemx tilgħab ma jinbidilx il-lejl fin-nar grazzjuż sakemm hawn jien innidat mill-eswiċċek jiżersaq ma' ħaddejk il-kliem ta' mħabba bi kliemi tibda tifhem it-tifsira ta' kull ma jaqa' taħt is-sensi tiegħek ma' kull sekonda li tgħaddi tlebbet inħobbok aktar timli l-vojt ma' kull sekonda li taħrab tiġri dik miegħi għanni il-brus ħelwin jaħkmun irjieq qawwija kull sekonda dal-vjaġġ għal kollox trab ma nafx fejn jasal niftaħlek bera ħbieb il-ferħ ta' qalbi tal-kif u ħassib it-tweġibiet.